Bżonn ta' bidliet radikali. Hekk stqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija f'kummenti mal-ġurnalisti fit-tmiem laqgħa tal-Grupp Parlamentari tlieta filgħaxija laqgħa deskritta bħala waħda kordjali ħafna. Huwa esprima t-tama li wara din il-laqgħa kulħadd iħares il quddiem bħala grupp wieħed sabiex flimkien titfassal it-triq għall-futur. Kienet laqgħa tajba ħafna, kostruttiva ħafna. U naħseb għandna l-pedament biex minn hawn nibdew nibnu nimxu l-qoddim ħalli l-Partit Nazzjonalista jarġa' jagħmel dak kollu possibbli, inkluż it-tibdil radikali kollu li għandu jagħmel. Adrian Dalija qal li l-grupp parlamentari huwa wieħed u b'din il-laqa issawwar pedament f'turija ċara li għall Partit Nazzjonalista mhuwiex business as usual. Aħna nafu ċari, diġà tkellimt qabel illi għalkemm provaw jagħtu l-impressjoni li aħna business as usual mhuwiex. It-tibdil kollu li jrid isir, inkluż tibdil radikali, u nittama li nħarsu l-qoddim biex dan kunu nistgħu nwettquh il-koll flimkien. Aħna ħriġna minn hawnhekk, jiena għandi grupp parlamentari wieħed, kull min jitkellem kontra kwalunkwe deputat tal-grupp parlamentari tiegħi ikun qed jitkellem kontra tiegħi u kontra l-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li l-grupp parlamentari se jibda jitlaqqa regolarment kull ġimagħtejn u insista fuq il-bżonn li jintbagħat messaġġ radikali b'deċiżjonijiet ċari. Il-laqgħa li kienet waħda tajba u kostruttiva damet għaddejja madwar 5 sigħat.